L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Piloti l-ALPA qalet li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għandu jikkumpensa lill-Air Malta. Dan wara li nhar it-tlieta l-ajruport inqabad fuq siq waħda minħabba l-qtuħ fil-provvista tal-elettriku. L-ALPA saħqet li l-ajruport falla milli jżomma l-obbligi kollha tiegħu u dan wassal biex kumpaniji sofrew telf u għalhekk li l-ajruport għandu jagħmel tajjeb. Fi stqarrija l-ALPA fissret kif ajruport għandu jkollu l-mekkaniżmu apposta biex ikun jista' jipprovdi servizz kontinwu. Qalet kif is-servizzi li jingħata nhar it-tlieta mhuwiex aċċettabbli. L-ALPA komplet tgħid li minħabba dan il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku diversi titjiriet ma telqux fil-ħin, dewmien illi ħoloq għadd ta' problemi finanzjarji għall-Air Malta. Fil-fatt fi stqarrija nhar l-Erbgħa l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li diffikultajiet tekniċi fil-generators waslu biex tingħalaq ir-runway għal madwar 25 minuta. L-ALPA qalet ukoll li s-sistemi tal-backup għandhom ikunu spezzjonati diversi drabi sabiex l-operazzjonijiet tal-ajruport ma jkunux affettwati jekk iseħħu inċidenti simili. L-Assoċjazzjoni ringrazzjat lill membri tagħha u l-ħaddiema kollha tal-Kumpanija tal-Ajru Air Malta għal kooperazzjoni li wrew f'sitwazzjoni li ma kinitx faċli. Fl-aħħar jiem il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis laqa lil dawk involuti fis-settur tal-avjazzjoni u talab rapport tekniku dwar dak illi seħħ.